George Farrugia kien ikkummissjonat minn intraprendituri biex jibni 5 pompi tal-fuel bejn l-2008 u l-2013. George Farrugia huwa negozjant li ngħata maħfra presidenzjali biex jiżvela dettalji dwar l-iskandlu tax-xiri taż-żejt mill-Ene Malta. Meta Farrugia kien ikkummissjonat jibni l-pompi tal-fuel, deċiżjoni dwar l-iżvilupp tal-pompi kienu f'idejn Godwin Sant, ta' 44 sena minn Naxxar, ex-direttur fl-Awtorità Malti għar-Riżorsi u ħabib sew ta' George Farrugia. Skont il-Malta Today, Godwin Sant għadda lil George Farrugia informazzjoni kruċjali u konfidenzjali dwar il-politika tal-enerġija u d-direzzjoni tal-gvern ta' dak iż-żmien dwar pompi tal-fuel. Godwin Sant u George Farrugia kienu mitħla sew ta' xulxin, tant li sifru flimkien u kienu jżommu kuntatt kontinwu. Il-Malta Today tgħid li fost l-emails li ntbagħtu bejn Farrugia u Sant hemm dawk b'informazzjoni kummerċjali sensittiva. Fosthom dak li ntqal f'laqgħa bejn uffiċjali tal-MEPA u l-Awtorità Maltija għar-Riżorsi li fiha kienu diskussi il-ħażna u d-distribuzzjoni tal-petrol mit-terminal għal pompi tal-fuel. Il-Malta Today tirrapporta li l-proposti li ħarġu minn din il-laqgħa waslu għand George Farrugia qabel ma waslu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Jingħad li George Farrugia irċieva ħafna aktar informazzjoni, fosthom dwar l-ewwel abbozzi ta' liġi fuq iżvilupp tal-pompi tal-fuel, pariri lil min għandu jkellem għal fini tan-negozju, regolamenti dwar id-dispensers tal-fuel u dettalji oħra. Din l-informazzjoni kollha seta' tagħti vantaġġi kbar lil George Farrugia fl-andament tan-negozju tiegħu. 5 pompi tal-fuel li bena George Farrugia swew madwar 2 miljun euro u ħallew ma' 300,000 euro profit fil-but tiegħu. Fost il-pompi in kwistjoni hemm waħda r-Rabat, oħra ħal-Qormi, Bir Miftuħ u Ħattart. Il-Malta Today tgħid ukoll li George Farrugia li jopera minn uffiċċju fil-Mosta għad għandu interess fin-negozju relatat mal-fuel minkejja l-allegat involviment tiegħu fl-iskandlu li jikkonċerna l-istess settur.